Id-deputat nazzjonalista Joe Ellis spiċċa jattakka liż-żgħażagħ meta ġie biex jitkellem dwar il-pensjonijiet, dan għaliex skontu ż-żgħażagħ qed jaħdmu biss xogħlijiet komdi u mhux ibatu. Minflok huwa qal li ż-żgħażagħ li jifilħu għandhom jagħmlu xogħol manwali. Malta llum għandna żgħażagħ li jfilħu jaħdmu u forsi mhumx qegħdin jaħdmu fix-xogħol li suppost qegħdin jaħdmu għaliex qegħdin f'xogħol cushy job. Quddiem l-ifriżar tal-pensjonijiet fi żmien 25 sena ta' gvernijiet nazzjonalisti, id-deputat nazzjonalista Kristi De Bono spiċċat tgħid hekk. Pensjonanti taħseb kienu aħjar taħt gvern nazzjonalista? Bla dubju kwalità ħajja aħjar iva bla dubju ta' xejn. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap Nazzjonalista giddeb is-sewwa magħruf. Rikonoxxi li l-Partit Nazzjonalista kien friża l-pensjonijiet? Le, dik inti qed tgħidha le. David Aġus minflok spiċċa jgħidilna li għandu jkun hemm kompetizzjoni biex in-nies jaraw minn tal-iżjed lill-anzjani u saħaq li l-Partit Nazzjonalista jirbaħ żgur. Ikun tajjeb li nkunu kompetizzjoni bejnietna min għamel iktar għall-anzjani tagħna. Però ċert f'dik il-kompetizzjoni jerbaħ il-Partit Nazzjonalista.